Kull nhar ta' tnejn. In-Nanna Ċettina hija mara attiva u tħobb toħroġ. Hija drawwa li kull nhar ta' tnejn in-Nanna tmur il-Mosta. Taqbad il-karozza tal-linja ta' 8 ta' filgħodu u tieqaf fl-istejġ tal-pjazza quddiem il-Knisja. Tibqa' sejra dritt iċ-ċentru tas-saħħa li jinsab ma' ġenb il-Knisja. Hemmhekk it-tabib jiċċekkjala il-pressjoni. Imbagħad tgħaddi minn quddiem l-għassa tal-pulizija, taqsam it-triq u tmur sal-bank tiġbed xi flus. It-triq tal-bank mimlija ħwienet. In-Nanna tħobb ħafna l-ħwejjeġ u dejjem tixtri xi ħaġa mingħand xi ħanut tal-ħwejjeġ. Fil-11 ta' filgħodu tmur fis-sala tal-kunsill lokali għax ikun hemm laqgħa għall-anzjani. F'nofsinhar hi u xi tnejn minn sħabha imorru ġo ħanut tat-te, jieħdu 2 pastizzi u te. Qabel titlaq tgħaddi sal-ħanut tal-merċa biex tixtri l-ħalib u terġa' taqbad il-karozza tal-linja lura lejn id-dar. Jien minn dejjem hekk niftakara lin Nanna Ċettina u meta kont żgħira dejjem kont immur magħha